Il-membru parlamentari nazjonalista Claudio Grech der skomdu għall-aħħar meta One News staqsa jekk jidhirlu x'illi kellu jkollu dritt jivvota b'mod liberu dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili. F'Diċembru li għadda fil-Parlament, Grech tkellem b'mod ċar favur liġi li tirrikonoxxi forom ġodda ta' relazzjonijiet iżda nhar it-tnejn li għadda għastjena. Mistoqsi dwar dan, Grech irreaġixxa hekk. Raħ, mur isimaw u għandek u għandek Dejja issemija issa wara li għastjenejt, ġifiri. Inti għamilt li klejm, illi jena ma tkellimx, issa jena tnajlek illi tkellimt. Ma blas tensjoni, tfisser li ma ħadx pozizjoni. Rispondi, ma xed nedin dibattit u għamilt, għamilt li domanta, tajjeb jena spiegajtlek, għatlek, il-kap tal-oppozizjoni spiega fil-dettall il-pozizjoni tal-Partit Nazjonalista. U aħna issa irridu nimxu l-qudiem minn hawn il-qudiem. Kulħadd ovvjament finalment jerfa' mbagħad ir-responsabbilità ta' kemm qiegħed jimxi ma' dak li votaw l-popol. Jiena jidhirli li ma kontx kontra l-liġi dwar l-Unjoni Ċivili. Fid-diskors ta' Grech fis-16 ta' Diċembru imkien ma sqar li l-Partit Nazzjonalista kellu jastjeni iżda iddikjara hekk. Jiena nemmen sur President li minn barra illi kif qed nagħmlu u kif għandna nagħmlu nilleġislaw il-qafas legali biex jirrikonoxxi daw il-forum ġodda ta' relazzjonijiet bħalma hu l-Unjoni Ċivili għandna wkoll obbligu illi naraw kif nistgħu fiċ-ċirkostanzi ta' żminijiet li qed ngħixu fihom nindukraw il-qafas leġislattiv illi jippromuovi il-promozzjoni u t-tisħiħ tal-istituzzjoni tal-familja f'pajjiżna.